Kienet esperjenza kbira ta' talb, jina hekk nesprimija għaliex fis-sempliċità tagħha u fid-dinjità tagħha kienet verament talba kbira mill-bidu sal-aħħar. Kien b'dan il-mod li l-Isqof Awżiljarju ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna fisser il-quddiesa tal-inawgurazzjoni ta' Papa Franġisku bħala l-266 Papa. Jispjega kif il-messaġġ tal-Papa kien immirat lejn il-qlub tan-nies. Il-kliem tal-Papa Franġisku kien kliem li jasal direttament tal-qalb u tkellem dwar San Giuseppe bħala mudell sabiħ anki għalih stess bħala Papa, bħala Isqof ta' Ruma li jkun gwardjan, kustode, ħarries tal-mulej Ġesu tal-Knisja tiegħu, mhux biss imma tal-umanità tal-krejat. Monsignor Charles Scicluna li ħadem il-viċin ma' Papa Benedittu XVI fir-rwol tiegħu bħala promotur tal-ġustizzja fiħdan il-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi isemmi l-aktar ħaġa li laqtitu mill-okkażjoni. Laqtitni ħafna mill-fatt li l-folla kbira li kien hemm ipparteċipat bis-silenzju, bit-talb f'dan il-mument sabiħ fejn il-Knisja tagħti merħba lill-Papa, lir-Raj Suprem il-ġdid. Il-messaġġ tal-Papa Franġisku joffri tama kbira l-futur, iżda anke responsabilità, jgħid Monsinjur Charles Scicluna. Il-popli m'għandhomx jibżgħu ikunu twajba u jesprimu l-imħabba u l-maħfra. Ħaġa sabiħa li qal il-Papa u laqtitni ħafna hija. Ma nibżgħux inkunu twajbin, ma nibżgħux nesprimu l-imħabba tagħna lejn xulxin u l-imħabba tagħna tgħaddu wkoll mill-maħfra għal xulxin.